kemm jinsaqqu sabiħ. U qatt ma maġunajt illi saqqu jista' jkollu programm. Ifhem fuq television hemm isu saqqu wkoll, Dik veru. U fis-saqqu din il-ġimgħa sinjuri għandna lil Brian Abbuża Brian u qod fuq jax jinsot. Nadif ukoll. Jien għadha tebbi xi molla. Braj, fi ftit sekondi għal dawk li ma jafux minn inti spjeganna, femna. Ma, x'nagħmel jien volli. U minn inti? U minn jien għamela Brian Ole, magician, jiġifieri nagħmel magic shows volli għat-tfal kbar kulħadd insomma bażikament. U kellu xorti volli mhux nagħmelhom hawn Malta biss, pereżempju, nagħmelhom madwar dinja wkoll. Isma' Braj, kemm il-saqqu tippossjedi int? Taf laqt ma ħsibta ma faċli taf volli. Tlet saqqiet għandna, erba' insomma. Issa Braj, jiena għax, ovvjament, jiena saqqu l-ġdid u sabiħ minn Silvia Bazar, grazzi lill-sponsor. Allura jmur li nistaqsi id-domandi il-ġodda, la tikber. X'tixtieq issir? L-ikbar xiex insir. Ifhem, pensjonant tajjeb naħseb jien. Relaxed. Imma hemm xi ħaġa tixtieq għadek hekk għadha fil-pipeline li tixtieq tagħmel. Li nixtieq nagħmel, bażikament kważi naħseb jien nagħmel kollox. Hemm ħaġa waħda żgħira biss se nħalliha nqar misteru imma għax ma nixtieqx ngħid il kulħadd. Mela ġew xi surpriża. Isma' u jirnexxielek tgħix mill-maġija biss? Kont xortijat naqra, voldiri nexxili, miex faċli, voldiri, miex faċli, ħafna sakrifiċi, imma nexxili ftit minn hawn minna. Issa jena Braj, naf min jagħmel ġob soħrajn, normali, u maġija kif iwassal sal-aħħar tax-xahar. Mhux vera? Vera. Inti rbaħt ukoll il-Merlin Award, x'ikun da Braj? Dan huwa tip ta' award li jingħata l-magicians jekk jagħmlu xi ħaġa tajjeb, mhux xi ħaġa li tixtriha jew pereżempju tikkompeti għaliha. U kont ix-xortijat li l-uniku wieħed Malta li għandi dan l-award, kienu ġew jippreżentawuli. Ma kien żmien tajjeb, dak iż-żmien għax nominawk jew għax jażluk hekk, kif tinta? Ifhem, meta l-magicians jagħmlu xi ħaġa, pereżempju xi ħaġa mhux ta' barra minn hawnhekk, imma xi ħaġa iżjed minn ħadd ieħor jew ikunu pereżempju l-ewwel nies jarawk bażikament u jinnominawk. Issa, aħna l-award ħadni ħabba show li kellna Malta li ilna għaddejjin bih huwa l-uniku show Palu. U dak iż-żmien kien l-iktar ħaġa prominenti li kien hawn f'Malta bħala maġija, bħala show dat-tul ta' żmien li għaddej sa minn 2011 ta' volli kull ġimgħa. Għall-kurżità ta' minn għadu ma rax. The Chamber of Mysteries. U biex tilħaq magician tajjeb imma kemm ikollu bżonn żmien biex timmatura fil-maġija? L-ewwel ħaġa trid ikollok naqra dik il-passjoni tajjeb tal-maġija. Mbagħad għandek il-kodba taqrom, u mbagħad barra li taqrom trid tifhimhom għax mhux billi taqra xi kultant ma sax tifhem. Jien imur lura fi żmien li sirt magician jien. Qabel YouTube, qabel internet, qabel downloads, Però kien żmien tajjeb taf għalfejn għax il-ktieb iħallik timmaġina. Peress il-videos inti jisek tara u tikkopja jisek. Kondizjonaw. Eżatt. Allura il-kodba jiftulek l-immaġinazzjoni u inti tikkrea dik il-ħaġa. Issa minn barra għal-min li taqra u titara mit-tricks trid ukoll tipprattika. Il-ħeffa tal-idej. Eżatt. U kemm li mu laqwa żmien li tibda eżempju naf żgħir ta' 12 sena ta' 14, kemm hu l-aħjar żmien li tibda? Taf illi nemmen li m'hemm xeta. Iktar ma tkun żgħar iktar aħjar għax iktar hemm informazzjoni xtuħu għax joħodlok iż-żmien għandek xarejn tliet xhur biex titgħallem trikk u biex titgħallmu sew. Volli iktar ma tkun żgħar iktar aħjar. Però ma naħsibx li hemm żmien l-aħjar li tibda. L-importanti li hemm passjoni ġo fik. Fil-każ prova sparixxilu l-molol. Nar diffiċli. Ma importanti li tibda ma' xi ħadd bravu, eżempju inti bdejt ma' xi ħadd jew kif tlaqt. Mela, jiena bdejt waħdi, naqat mal-klab tal-Magic li għaw Malta, Ring to Malta, mbagħad
kien kemm ħafna magicians, voli, ma l-iktar magician li kienet jaħdem dak iż-żmien kien Van Napoleon, morbu kont qed ngħinu ħafna u titgħallem mhux it-tricks, sa titgħallem iktar titgħallem l-attitudni, il-mod kif tmexxi x-show, tifhem? Issa fuq di, inti kif iddaħħal il-comedy fil-Magics? Mela, il-comedy ngħidu jien, minix comedy magician jiena kważi nipprova naqra poza ta' wieħed serju, però il-comedy li nitfa' jien huwa tip ta' ngħidilha jien il-Black Adder comedy. Nkun naqra witi u nisit u ma jien mhux suppost I'm doing it mhux suppost qed nagħmilha biex inkun komedjant, tifhem? U dak it-tip ta' komedi li nħobb nuża jien. U tricks dem jaħdmu jew ġieli, eżempju, falli lek xi wieħed u ġaħdaħlek jarrakkontanna x-sitwazzjoni. Mhux ġieli falluli, naħseb jien jekk ikolli show ta' sija, pereżempju dejjem ikun hemm xi trick li jfalli llum. Għafolilek tagħmlu żmien. U le, għax ngħidlek. Il-magic jiddependi fuq ħafna affarijiet, jiddependi fuq music, jiddependi fuq dawl, jiddependi fuq hekk, tifhem bħala performance. Jiddependi fuq nies u wkoll jiddependi fuq ċertu affarijiet li tuża. Voli jekk xi ħaġa minn dawn l-affarijiet jmorru ħżiena u jekk f'show ta' sija għandek ħafna minn dawn l-affarijiet, qed tifhem dejjem semmulek ħażin, pereżempju inti għad li biex insemmilek xi ħaġa. Eżatt. Qegħdin nirrekordjaw illużjoni live fuq television, sa dan kien dirett live. Xandira live. U l-użjoni li taqsam mara fin-nofs, tifhem biċċa u biċċem. Tajdiex il-sabta veru. Le, u din l-użjoni użajnija u għamilna rehearsals, għabel xismu bil-kamra, voli ftit minn dawk is-sitwazzjoni f'Malta li kollok naqra ħin biex tagħmel rehearsals qabel ma matu shots tal-illużjoni u kollox mexa xajjeb. Imma dak il-ħin li morna live, naqbad il-blade, nagħmel hekk, bum, u l-kaxxa il-biċċa tinqasam tifhem. Anzi mhux il-mara. Le, il-mara wkoll fiha, imma il-biċċa tal-kaxxa nqasmet. U jien speċi ta' okej se naqbad nagħmel u ndawar ftit hekk u tipprova tkompli live u n-nies u hekk. Mistoqsija diffiċli. Ejja tlaqna. Intom il-magicians. Turu it-tricks li ġurin tipo jinnorik tijaj u inti urini tijak. Jinġili u rejtu xatti jinti. Il-molla. Il-molla. Mela. Fil-qosor braċ li donalu. Mela, fil-qosor ħafna. Ara, per eżempju, aħna għanna klab tal-Magic, immorru hemmhekk naraw lectures, nalmu xulxin jekk hemm xi trick, per eżempju li nixtieq norik kif tagħmilha. Però mbagħad hemm ċertu tricks li per eżempju nixtieq li nagħmelhom jien biss għalija waħdi u ma turijulhom. Eżatt, jew inkella pereżempju jekk norilhom ikun hemm xi ftehim bejnietna isma'. Tagħmilek ma tista' turilha. Eżatt, tifhemmek fuq għadi. Isma' l-libna ħadħobb torqod int lemin jew xellu kurzita. Mela, m'għandix naħa. Le? Eżattament fejn norqod. L-importanti imma tissaqqu jkun kom. Le, jekk il-BPS per eżempju fuq dik in-naħa jinqos fuq dik in-naħa, jekk il-BPS fuq dik in-naħa jinqos fuq hemmhekk. Biex jekk jidħol xi ħadd, jattakka xi ħadd. Le. Is-siddi dem tista' tisparixxi. Le, biex jekk jidħol xi ħadd inkun pront biex naqbes għandi iżjed ħin. Braj, u biex nagħlqu naħseb biex xieraq nagħmlu trik qasir fuq is-sodda. Ġieli għamil trik minn ġo s-sodda? Ifhem, ġieli kol norqod u pratika tricks fuq il-tat. Bisserta bil-muniti u bl-affarijiet hekk u bil-cards, bisserta u mbagħad fil-qogħdu nispiċċa bil-cards mela kon żgħir kollha madwari u hekk. Għandi l-wallet hawnhekk ara issa il-wallet tiegħi huma kollha bis-safety measures biex ħadd ma jisraqni ta' voli. Okay. Very good. Fis-sodda n-nar ma tantx. Ma importax. U anke l-flus tiegħi naqra bis-safety measures ukoll qed tifhem. Joġbuk il-flus tiegħek? Ma nafx kux qed nara tajba jew le, ma le żomm biċċi ta' magazzin. Anke. Le, fil-fatt huma biċċi ta' magazzin. Security naħseb. Ejja, security measure fil-fatt. Però meta jkolli bżonn naqra flus pereżempju biex inbiddel is-saqqu. Għajdlu. Wasadna. Kull mar nagħmel hekk. U voilà, there you go.
kellimni fuq għadi għax oġbitni. U ħanajdlek tixtriħ issa u b'dawk il-fużli għandek għax vera werti. Tajjeb ħafna. Isma, illum lesti braj, grazzi ħafna tal-li kont l-ewwel wieħed fuq is-saqqijiet, tajjeb. Thank you tal-li sidintuni wkoll, grazzi ħafna. U għednu pjaċir hawnhekk naħseb jien se nibqa' hawnhekk. Intom jekk tixtiequ tissuġġerixxu li xi ħadd jew hekk biex jiġi f'nofsna, kummentawna taħt il-video tajjeb. U għamlu xer kemm tifilħu. Grazzi ħafna lil Silvia Bazar. Inselmulkom. Ciao.